Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Isma' mulej leħen il-għajta tiegħi, inti l-għajnuna tiegħi u tħallinix, titlaqnix Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn l-mistera qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu til-Quddisja b'suffraġġju tal-Mejta Virginia Randic. U Alla qawwa ta' min jittama fik, jaf magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dajfa u mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari it-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, mhux li kontu tieħdu ftit paċenzja bil-bluqa tiegħi. Naf iva li tieħdu paċenzja bija. Jiena għajjura likom bl-istess sejra ta' Alla, għax jiena arrastkom lill-arus wieħed bħalli kieku kontu xebba safja biex irrassaqkom quddiem Kristu. Jiena nibża li bħalma s-serb qarraq beva bil-ħażen tiegħu, hekk fehmietkom jitħassru bis-sempliċità u s-safa tagħhom fi Kristu. Għax jekk xi ħadd jiġi xandar Ġesu ieħor, mhux dak li xandarnilkom aħna, jew tieħdu spirtu ieħor barra dak li ħadtu, jew xi evanġelju ieħor barra dak li lqajtu, intom kontu tistabru bih. Naħseb li jiena minniex inqas minn dawn l-apostli kbar. Jekk jiena ma ninqalax fil-kliem, ninqala fl-erf. Dan aħna urejnijulkom bid-der f'kull mod u quddiem kulħadd. Jaqgħu għamilt xi dnub meta jien ċekkient lili nnifsi biex intom tolew. Ma ħabbartilkomx l-Evanġelju ta' Alla b'xejn. Neżżajt il-knejjes l-oħra billi ħadd minn għandhom l-għajxien tiegħi biex naqdi lilkom. U meta ġejt għandkom u ġejt fil-bżonn ma dejjaqt lil ħadd. Għal ħtiġijiet tiegħi ħasbu fuq li ħasbu l-aħwa li ġew minn Maċedonja. F'kollox ġibt ruħi b'mod li ma nkunx ta' pisa għalikom u hekk nibqa' nġib ruħi. Fuq il-verità ta' Kristu li hemm fija, din ir-raġuni għal ftaħir tiegħi ma jeħodili ħadd fl-inħawi ta' Akajja. Għaliex? Għax ma nħobbkomx? Alla jaf li jien inħobbkom. Il-kelma tal-mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Ir-rot ħajr lill-mulej b'qalbi kollha, fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura, kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom dawk kollha li jitgħaxqu bihom. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Kollu ġmiel u kobor emil il-mulej, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu, waqqaf tifkira bl-eġubijiet tiegħu, twajjeb u ħanin il-mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil idejh ta' min joqgħod fuqhom il-proċetti tiegħu, imwettqa għal dejjem ta' dejjem, magħmula bis-sewwa u bid-dritt. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Alleluja, alleluja.
rċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom mulijiet adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Għadem mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu, toqgħodux tlabalbu bħal pagani, dan min għalihom li aktar ma jgħidu, aktar jinstemaw. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela tolbu hekk: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnobietna, bħalma naħfru lil min oħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru l-bnedmin l-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux il-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela dinja talba li għallimna Ġesu stess. Għalhekk tibqa' mudell għat-talb kollu tagħna, għax Ġesu li kien jitlob kien ta' eżempju lid-dixxipli, tant illi dawn talbuh jgħallimhom kif għandhom jitolbu. U Ġesu bit-tweġiba tagħhom din it-talba. It-talb eżis huwa xi ħaġa li għandna ħafna bżonn. Kull meta nitolbu, aħna nkunu qegħdin intellgħu bħala swar twal u b'saħħithom madwarna biex il-għadu tagħna li huwa x-xitan ma jidħolx ġewwa. U fuq kollox it-talb jittrażmetti fina l-Ispirtu ta' Ġesu Kristu li tant għandna bżonnu, speċjalment meta nħossuna imweġġejn, meta nibdew naqtaw qalbna, meta nħossuna fid-dlam jew fl-iżolament, jew fid-disperazzjoni, jew fid-batija jew fl-uġigħ, fit-talb eżis, fit-talb tagħna irridu nitalmu infaħru wkoll lill-Alla għat-tieba kbira tiegħu. U naturalment hekk tibda din it-talba ta' Ġesu missierna. X'hemm isbaħ mill-missier li jaf x'għandu bżonn l-ulied. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. U allura din it-talba li nagħmlu dalgħodu l-Ġesu. Mulej issoċ widnejk għall-għajta tiegħi meta nersaq quddiemek. Aħna llum qegħdin qudiemu u żgur illi jisma' il-karba u t-talba tagħna bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba, waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbu ħinebba aħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Għar-rajja tal-Knisja sabiex maqgħuda fis-smigħ tal-kelma fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti iħabbirku għall-għaqda fost l-insara nitolbu. Għal dawk li għandhom responsabiltajiet edukattivi u ċivili sabiex fil-ħidma tagħhom jgħinu lill-bniedem ikun dejjem miftuħ għal Alla u għal ħutu il-bnedmin nitolbu. Għal dawk li fil-ħajja żbaljaw bil-kbir sabiex jerġgħu jaqbdu t-triq tas-sewwa u jisibu modrija u ħniena fil-komunità tagħhom nitolbu. Għalina sabiex it-talb magħmul bis-sempliċità u bil-ferħ
isib postu fil-familji tagħna u fl-impenji tal-ħajja tagħna ta' kuljum nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talbiet tagħna. O Alla li f'kull ħin iġġedded fina d-don tal-ħajja, żommna fil-grazzja tiegħek sabiex nuru qudiem kulħadd il-ħniena li inti jurejtna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li bniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti. Widnu b'tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. O Alla, dawna id-doni li aħna qegħdin nofrulek, inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament sabiex bihom tajjixna u jġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll kien roddulek ħajr bibnek l-għażiż Ġesu Kristu l-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battunna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalek fl-imkien mal-anġlu l-qaddisin kollha, inxandu l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-mewt u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-mewt. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-ola tas-mewt. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġrad il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobbok u nadrak. Dan hu l-misteru tal-fidi, kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kaleċi, inħabru l-mewtijek mulej sa ma tiġi. Għalek, aħna namlu dam tifkira tal-mewt l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddu lek ħajr għax oġbok tilqana u qoddimek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerla mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet kollha u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Virginia Randic li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel kif hija bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek. Ekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista u l-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex f'tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtijak kif rid minnek il-missiru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u id-dem għaddistijak. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidilejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu li Ġwanni qal fuqu. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, inħobbok, Signor Alla. Kristu, u għajara f'xemġawa kull
nejdu it-talba ta' San Bernard fejn kien jgħidilha l-Madonna ftakar ja l-iżjed ħanina, Om Verġni Marija, la qatt ma nstema' lil xi ħadd tintefa' taħt il-ħarsin tiegħek, talbek il-għajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imma anqal minn dan għal-ħsieb għal għandek niġri, ja Verġni Om tiegħi, għandek niġi quddiemek noqgħod midneb u niedem, ja Om li bentalla magħmul bniedem, la tistmerx it-talb tiegħi, iżda jismani u weġibni Amen. Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej, li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li huwa jġibta bil-ħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Madonna Tabilu, Montana Maltin, auf Tarek Chenana, Argintit il-Ana, Madonna Tabilu, Utimek el-Ana, Chenana li tolbu, biex tfitex tismana, biex tfitex tismana. Morru fil-paċi ta' Kristu.